tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Imbirkum faħru s-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirkum faħru s-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirkum faħru s-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirkum faħru s-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirkum faħru s-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Għal-fema tal-Papa, missirna li jinti bismawiet tibqaddis ismek tiġi saltnatek, ikul titjent kif is-sema jgħida fl-art. Dima lek Marija bi grazzja mija l-mirejmija kimrek inti fost nisa mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. U t-neġew nibdew dawn il-momenti madwar Ġesu fl-Ewkaristija li huma momenti li fihom anke nirrikonoxxu lil Ġesu bħala s-Sitt tagħna, l-Imgħallem tagħna, dak li jridu nimitaw. Meta nirrikonoxxu l-Ġesu bħala s-Sitt tagħna ma jfissirx li se nkunu meħlusin mill-momenti ta' tfixkil, mill-momenti ta' tbatija, ta' tempesti fil-ħajja tagħna. Imma momenti biex aħna wkoll nerġgħu nsaħħu lil nafusna bir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu għandak li niltaqgħu miegħu fil-ħajja tagħna. U għalhekk mument ukoll anke li nħossu l-paċi fil-qalb tagħna għax il-paċi tal-qalb tiġi biss minn Ġesu billi nintelqu f'idejh f'kull mument tal-ħajja tagħna. Dawn il-momenti ta' talb quddiem Ġesu jgħinuna biex niskopru ċ-ċentralità ta' Ġesu fil-ħajja tagħna u ċ-ċentralità ta' Ġesu fil-Knisja. Hija opportunità biex fiskiet nisimgħu x'għandu x'jgħidilna Ġesu. Ħalli ma naħarbux mir-responsabilità tagħna, ma nintelqux fil-ħajja tagħna tal-pastorali, imma nitħeġġu nkunu verament anke mhux biss imħeġġin, imma wkoll inħeġġu l madwarna ħalli aktar niġbdu persuni lejn Ġesu. Ma dan biss jitsaħħaħ billi tikber il-ħbiberija tagħna ma' Ġesu b'mod partikolari fl-Ewkaristija mqassa. Jekk verament jridu ngħixu l-ħajja saċerdotali tagħna kif imiss, ma nistgħux inħallu fil-ġenb l-Ewkaristija mqassa. Ħalli naraw Ġesu x'irid minna u nimmodellaw il-ħajja tagħna fuq il-ħajja tiegħu. L-adorazzjoni mhijiex sempliċement talba, imma li kontinwament niskopru minnu Ġesu u x'irid minna Ġesu fil-ħajja tagħna. U għalhekk huwa ta' privileġġ li jkollna dal-momenti ta' dijalogu ma' Ġesu fil-ħajja tagħna. Dan huwa wkoll anke propju li qed tipproponilna id-djoċesi fil-mixja tagħna pastorali matul din is-sena. Ma' momenti li f'riġlejn Ġesu jkollna din l-opportunità li nisimgħuh jgħidilna x'intom tgħidu intom u miexja. Għalhekk jew nieħdu bis-serjetà dawn il-laqgħat tagħna ħalli flimkien ma' Ġesu nikbru fl-imħabba. Ħalli f'riġlejn Ġesu wkoll anke niftħu widnejna u qalbna għal dak li jrid jgħidilna. Dan hu mhux biss qed tipproponilna d-djoċesi, imma wkoll anke l-Knisja Universali permezz tas-Sinodu li propju se jiftaħ nhar il-Ħadd li ġej fid-djoċesi tagħna
biex ikunu momenti li verament anke nħossu mal-Knisja u nkunu verament strumenti għal ġid tal-Knisja. Di sena wkoll se niċċentraw dawn il-laqgħat tagħna hawnhekk quddiem Ġesu Ewkaristija fuq virtujiet li joħorġu mill-ħajja ta' Dun Mikiel Attard li huwa xempju tas-sew ħaj tas-saċerdozju u ta' dak li wkoll nixtiequ nkunu aħna. Jalla l-murjatina li aħna wkoll anke mill-lajn tal-virtujiet li kellu Dun Mikiel nkun nistgħu nikbru fl-ispiritwalità tagħna ħalli verament nkunu ministri denji tal-Knisja tagħna. Kif għadu kemm qal Dun Tarċiż din is-sena f'dawn il-mumenti ta' adorazzjoni se nħallu l-figura tal-Qaddej Talla, Dun Mikiel Attard, wieħed mill-Presbiterju tagħna f'Għawdex, idawwalna xi ftit bil-ħajja qaddisa tiegħu u propju f'din l-ewwel laqgħa tagħna ġejna mitlubin nirriflettu fuq l-imħabba ta' Dun Mikiel lejn l-Ewkaristija. Kważi il-kol kemm aħna li qegħdin hawn kollha niftakruh u nafuh personalment lil Dun Mikiel. Jiġifieri niftakru x'kien jgħid, x'kien jagħmel, għexna miegħu biex ngħid hekk, gawdejna jbenefikajna mis-saċerdozju tiegħu. U allura dak li se naqsam magħkom f'din l-adorazzjoni huma biss ftit esperjenzi personali illi kollha kemm aħna forsi rajnihom, għexnihom, smajnihom b'mod dirett. Huma riflessjonijiet illi diġà ġew miktuba f'forma ta' artiklu u ppubblikati f'dak il-ktieb illi ħareġ ftit ġimgħat ilu fuq Dun Mikiel. Forsi hawn min qrah diġà il-ktieb, u allura m'għandi ebda pretensjoni li ngħid affarijiet ġodda llejla. U nemmen illi l-iskop tagħna speċjalment f'mument ta' adorazzjoni bħal dan mhuwiex tant illi nisimgħu xi ħaġa ġdida, imma li nħallu l-Ispirtu Talla jerġa' jqajjem fina il-memorja. Waħda mill-ħidma tal-Ispirtu Santu fina li jfakkarna dak kollu li qalilna Ġesu veru hekk jgħid fil-Vanġelu ta' San Ġwan. U għalhekk nixtieq nitlob l-Ispirtu Qaddej sabiex aħna u naqsmu flimkien dawn ir-riflessjonijiet inħallu l-Ispirtu jerġa' jqajjem fina il-memorja tagħna ta' Dun Mikiel u jsaħħaħha, jitrasforma, jibdilha hekk f'relazzjoni ta' mħabba mal-Mulej Ġesu, iktar u iktar li llum ħan nirriflettu propju fuq l-Ewkaristija. Nafu kollha kemm aħna li Dun Mikiel kellu fidi kbira fil-persuna ta' Ġesu ħaj fl-Ewkaristija. Ma kienx hemm dubju li għal Dun Mikiel Ġesu kien jinsab ħaj realment preżenti f'dan is-sagrament. U nistgħu ngħidu mill-ewwel li r-relazzjoni ta' Dun Mikiel mal-Ewkaristija jew aħjar ma' Ġesu fl-Ewkaristija kienet relazzjoni ta' mħabba, inxebbaħa relazzjoni bejn żewġ namrati, żewġ maħbubin. U din ir-relazzjoni kienet tidher, Dun Mikiel kien jesprimija b'diversi modi. Modi sempliċi, anzi ħafna drabi mill-aktar sempliċi. Imma kif kien iħobb jgħidilna hu stess, niftakru pereżempju s-seminarju jgħidilna spiss, min iħobb
jinżel fl-affarijiet iż-żgħar. Min iħobb jagħti importanza lid-dettalji lill-affarijiet l-iktar żgħar u sempliċi. Min iħobb ma jieħu xejn for granted. U nistgħu nsemmu ħafna affarijiet modi sempliċi li permezz tagħhom Dun Mikiel kien jgħix ir-relazzjoni tiegħu ma' Ġesu Ewkaristija. Pereżempju, għalih li jgħaddi minn fejn knisja jew anke jilmaħ knisja mill-bogħod kienet diġà okkażjoni biex spiritwalment f'qalbu taqdu ma' Ġesu. Allura niftakru jinkuraġġina biex kull meta ngħaddu minn ħdejn knisja inġibu quddiem għajnejna l Ġesu fit-tabernaklu insellmulu nkellmuh anke meta nkunu s-safar kien iħeġġiġna pereżempju. U stess jgħid meta kien jivvjaġġa anke bit-trejn jew b'xi coach huwa għaddej minn qalb l-irħula dejjem ifittex biex jara l-kampnar ta' dak ir-raħal li jkun hemm fil-muntanji pereżempju biex jingħaqad ma' Ġesu. Fit-tmiem il-ġurnata nafu li Dun Mikiel kien iħobb jieqaf fil-Knisja tan-Nadur il-parroċċa tiegħu. U hemmhekk kien jgħaddi ftit mumenti waħdu kellu ċ-ċavetta tal-Knisja u kien joqgħod ftit mumenti ta' adorazzjoni quddiem Ġesu Ewkaristija. Ħafna drabi tard ħafna bil-lejl, nafu li l-ġurnata ta' Dun Mikiel kienet tkun twila ħafna u kien wieħed illi jdum ħafna mqajjem fil-għaxija. Ħafna drabi mis-seminarju kien joħroġ anke wara l-11 jew il-11 u nofs. U kien jgħidilna li meta jieqaf hemmhekk quddiem l-Ewkaristija li l-Ġesu kien joffrilu l-ġurnata li tkun għaddiet. Kien joffrilu l-persuni kollha li jkun iltaqa' magħhom, speċjalment fil-qrar, fid-direzzjoni spiritwali. Imbagħad jerġa' x'ħin imur id-dar biex jinġabar, l-aħħar ħaġa li jagħmel propju qabel jorqod kien jgħidilna kien iħares lejn il-Knisja tan-Nadur mit-tieqa u jerġa' jsellem il-Ġesu Ewkaristija. Mit-tieqa tad-dar tiegħu iħares lejn il-koppla tal-Knisja u kien iħobb jgħidlu dik il-kelma li naqraw f'waħda mill-lezzjonijiet tal-kumpieta. Int qiegħed f'nofsna mulej u aħna msemmija għalik, la tħalliniex mulej Alla tagħna. Kienet tkun l-aħħar tislima ta' Dun Mikiel lil Ġesu Ewkaristija. Xi ħaġa oħra li kienet għal qalbu niftakruha kienet dik ta' nhar ta' Sibt fil-għaxija. Nafu kemm Dun Mikiel kellu attenzjoni partikulari għaż-żgħażagħ. Però kien jinnota Dun Mikiel li s-Sibt fil-għaxija ħafna persuni fosthom żgħażagħ kienu jkunu aljenati, distratti, joħorġu jiddevertu, jixorbu, restaurants, discos. U ta' bniedem li kien iħobb il-Ġesu b'imħabba sinċira kien jiddispjaċih li f'dak il-lejl forsi iktar minn drabi oħra Ġesu kien ikun injorat, imħolli waħdu. Ħafna ma jaħsbux fih. Kien jitkellem, kien isejjaħlu s-Saturday Night Fever. Allura Dun Mikiel kien ivvinta dik id-drawwa sabiħa illi bil-memorja tiegħu jew bil-fantasija tiegħu idowr il-knejjes u l-kappelli kollha ta' Għawdex, iġib quddiem għajnejh it-tabernaklu f'kull kappella jew knisja u jisellem lil Ġesu f'qalbu. U din il-prattika mhux bissu kien jagħmel imma kien iħeġġeġ lil min jagħmilha. Tantu hekk u għadha teżisti kien għamel il-mappa ta' Għawdex bil-knejjes u l-kappelli kollha anke fil-kunventi ta' patrijiet u sorijiet u kien iqassama u jistieden lin-nies biex nhar ta' Sibt fil-għaxija jsibu ftit ħin u jagħmlu dan l-eżerċizzju. Jimxu bl-immaġinazzjoni tagħhom fuq dik il-mappa u jsellmu l-Ġesu f'kull knisja. Anki hu stess meta kien ikun ma' xi grupp
kien jagħmilha anke meta kien ikun imsiefer, bħal meta pereżempju kien ikun fil-missjoni. Hekk xi ħaġa oħra kien isemmilna wkoll is-seminarju, meta kien ikun imsiefer, l-istess għalih il-kuntatt ma' Ġesu kien indispensabbli. Allura, pereżempju, meta jmur f'xi belt, jipprova jmur f'xi knisja jew fil-katedral u jitlob għal dik il-belt f'riġlejn Ġesu Ewkaristija. Kien jgħidilna meta kienu jkun hemm xi knisja filoli, xi post filoli, minn fejn seta' jara l-belt taħtu, kien jipprova jmur hemmhekk biex iħares lejn il-belt u jitlob lil Ġesu għal dik il-belt. Interessanti araw min ikun iħobb kemm ma jgħix mingħajr il-maħbub tiegħu. Anke fil-mumenti tal-mistrieħ tiegħu Dum Mikiel kien jibqa' maqut ma' Ġesu Ewkaristija. Pereżempju nafu illi kien imur jom kuljum, kien idum jom sal-kunċizzjoni kien jgħidilna. Dum Mikiel kien jorbot kollox ma' Ġesu jew mal-Madonna, ħajtu kienet iddur ma' mumenti jew festi partikulari li jaqduh ma' Ġesu mal-Madonna. Allura kien idum jom sa 8 ta' Diċembru. Meta kien imur jom ix-xatt, kien iħobb jom hemmhekk wara l-moll, jgħidilna li kien joħroġ jom fil-baħar sakemm minn fuq il-moll kien seta' jilmaħ il-Knisja tan-Nadur biex anke minn hemmhekk waqt li qed jom isellem lil Ġesu Ewkaristija, jingħaqad miegħu u mbagħad jerġa' lura u jidħol mill-awma tiegħu. Darba kien isemmi meta kien ir-Russja fi żmien il-komuniżmu kemm weġietu qalbu illi ma sabx il-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija. Hekk jitkellem minn din il-mortifikazzjoni interjuri li għadda minnha. Għaliex ma kienx hemm Ġesu Ewkaristija. Kien iħobb jirrepeti dik il-kelma ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Sakemm jibqa' mqar tabernaklu wieħed fid-dinja, jien qatt ma jien waħdi. Imbagħad attenzjoni partikulari frabta mal-Ewkaristija Dum Mikiel kien jagħtiha lill-quddiesa ta' kuljum. Niftakruh kif kien iqaddes b'mod sempliċi ħafna, mingħajr dewmien bla bżonn, però b'mod profond. Dum Mikiel il-quddiesa kien jgħixha, kien iħossha, kull kelma li jgħid, kull talba li jagħmel. Kellu qalb imħeġġa kull xejn jitla' fuq l-artal. Kien jemmen fil-misteru li qed jiċċelebra. U mhux biss, diġà l-persuna tiegħu il-mod kif kien jitlob u jqaddes kien xhieda kbira, imma anke bi kliemu kien jipprova jgħin lil dawk li qed jieħdu sehem fil-quddiesa u jinkoraġġihom biex jgħixu huma wkoll il-quddiesa bl-aħjar mod, jgħinhom jidħlu fil-misteru. Allura niftakruh veru pereżempju kultant jieqaf fuq xi kelma, fuq xi frażi, tista' tkun tal-kolletta, tal-Vanġelu, tal-Prefazzju, tat-Telba Ewkaristika x'inhi, u jiġbed l-attenzjoni ta' dawk preżenti. Ħalli ma tkunx sempliċement quddiesa illi bdija u spiċċa, imma jkun daħal fija u għen lil min jidħol fija. Importanza li l-kelma talla, kemm kien jagħtiha importanza. Speċjalment il-qari tal-quddiesa u magħha l-brevjar. Jien niftakru s-seminarju meta kien jiġi jkellimna, kien jgħidilna trid tkun taf x'qed jgħidlek il-mulej illum lilek f'dik ċirkustanza. Iftaħ il-kelma tal-quddiesa tal-lum, jew iftaħ il-brevjar u hemmhekk ħassib il-kelma li Alla qed jgħidlek illum. Kien konvint, hekk Dum Mikiel kien ħafna sempliċi fil-fidi tiegħu, kellu verament il-qalb ta' tifel ċkejkel li jsemmilna Ġesu, u għalhekk kien profond, għalhekk kien bniedem veru, bniedem ta' veru. Kien jemmen
Kien iħobb jażel talbiet ewkaristiċi differenti fil-quddiesa għalih innifsu biex ma jaqax f'ċerta monotonija imma anke biex jorbothom ma' xi festa jew ċirkustanzi partikulari jew għan-nies li jkollu qudiemu. Kien jagħti raġuni għalfejn pereżempju llum qed jagħmel it-tielet talba ewkaristika jew ir-raba' jew it-talba ta' rikonċiljazzjoni. Xi drabi ma kienx ikollu ħin tal-quddiesa tal-ħin fil-parroċċa kien jgħidilna allura kien iqaddes waħdu. U niftakru jgħidilna nieħu gost meta jkolli ċans inqaddes waħdi għaliex neħodha iktar bil-kalma, nieħu l-ħin tiegħi u niggosta iktar kull kelma li ngħid, niggosta ċ-ċelebrazzjoni li nkun qed niċċelebra. U dak kien jgħidu anke meta kien jieħu sehem f'xi konċelebrazzjoni fil-parroċċa, fid-djoċesi, kien jgħid meta ma nkunx jien iċ-ċelebrant prinċipali, iktar jirnexxieli nħossa l-quddiesa għax iktar ikolli ċans nirrifletti u nitlob fil-fond ta' qalbi. Kien ifittex li l-quddiesa tkun animata tajjeb. Allura hu stess pereżempju kien jipprovdi għajnuniet sussidji lill-animaturi tal-quddies, anke lilna s-saċerdoti kien jipprovdilna sussidji għall-omelija. Niftakar personalment meta kont se nqaddes kienet drawwa dak iż-żmien u għada li fil-prima messa nqasmu xi tifkira żgħira u ġveru lin-nies meta jiġu jagħtuna r-rigal. U niftakar kont tlabtu parir qedlu Dummi qedlu x'taħseb illi nista' nqassam. Qalli ħanejdlek għandi ktieb fuq il-quddiesa sabiħ ħafna bit-Taljan. Qalli nagħmluh translation u qassam lilu. Kellu din ix-xewqa li n-nies jifhmu iktar il-quddiesa u fil-fatt hekk għamilt. Kien qalibuli għal-Malti Donald Wiċ Camilleri Alla ħfirlu tax-xara u kont stampajtu qassamt lilu. Nafu li kien jipprova jilħaq anke dawk li kienu l-bogħod mill-Knisja fosthom iż-żgħażagħ, pereżempju dik il-famuża quddiesa tal-lejl tal-miliet fil-grotta. U għalih kienet tfisser ħafna. Għax kien mod kif imur fil-periferija, imur fejn jinsabu huma minflok jistenna lilhom jiġu. U hemmhekk li kienet xi ħaġa anke kbira għal dak iż-żmien, kien jiċċelebra l-quddiesa magħhom. Bħalma kien jiċċelebra l-quddiesa meta jkun imsiefer fil-missjoni fid-deżert anke fl-apert, għalih id-dinja kienet santwarju kbir. Għal ħafna żmien kien jieħu ħsieb l-adorazzjoni tal-kleru ġveru fis-seminarju kull tieni 15 xahar. Xi ħaġa li kienet tolqotni fih hija li l-kliem tiegħu iktar milli jkun indirizzat lilna preżenti jkun indirizzat lil Ġesu innifsu. Ir-riflessjoni tkun iktar folma ta' talba. U biex nispiċċa hekk għal Dummi Ġesu kien verament kollox, kien verament is-sieħeb tiegħu. Kien iħossu miegħu l-ħin kollu, din il-fidi tiegħu fl-Ewkaristija kienet tgħinu biex imbagħad iħoss il-preżenza tiegħu anke f'mumenti oħra. Pereżempju niftakruh meta jkun ħajibda xi laqgħa. Isemmilna lil dan l-invisible guest kien isejjaħlu. U kien jgħidha b'enfasi hawnhekk hawn Ġesu għalkemm maħniex narawh, qiegħed hawn fostna, active and alive, invisible guest. U kien jistedinna insellmulu. Allura nistgħu verament ngħidu illi kif għedt fil-bidu ir-relazzjoni ta' Dummi ma' Ġesu Ewkaristija kienet waħda ta' żewġ maħbubin, relazzjoni ta' erusija. Nixtieq flimkien magħkom illejla nitlob il-Ġesu hawnhekk preżenti qudiemna sabiex jagħtina ftit mill-fidi u l-imħabba li kellu ħuna Dummi. Għaliex anki aħna nistgħu ngħixu dak li jgħix Dummi meta nafu kemm huwa qrib tagħna Ġesu Ewkaristija fidejna kuljum fil-quddiesa. U allura b'sinċerità u umiltà nistaqsuh il-Ġesu llejla mulej
kemm qiegħed narfek jien, kemm qed nemmen fik fil-verità, kemm qed nieħu l-quddiesa bis-serjetà, l-adorazzjoni. Kabbar fija l-fidi fik mulej.
وبالوفقة وهلا يهلسني جلوريا المسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. هللويا. الجلوريا لي بالدول اليوم سبختنا في رجليك نرسو بالطلب تانا ليلك نفرضاني الأسر دين الشمس لأتخلينا سير الدول بوبلي أخرى وأتلفوا نفتي تخيني خور يجي الليل بدلاميته داني الحين استجبر نطلبك مولاي بالإيمان لا تخليش دلامك يدنام ورا ليا الجورناتا إما زمنا ديم نسرو زمان اليوم الدنيا علمت بالجراتيا تيك نتنو بالدولة وجهك اسم طلبنا مصر طيب وانت وحديني تيو دأسو لتديمي سلطنتكم مع السبيرتو فرجتنا. آمين. المولاي والتيبة والكنتيي فيه نتامة امبيرك المولاي البلاتة تيي لي هالرجلي ايديا التأبيدة وصبايا التأتية تركة تيي فيه ينستكن ولي رزن البوبل تحتي بحال دقشين تا نفس والبنيدم بحدل لي يادي وما يمو أعمل البرع وشردهم فقص سيدتي وخربهم اهلسني منيت البراني اللي بفمه ييت الجدب وبلمنته يشت القرق كيف كم البدو والسوديم ويبقى الديم تديم أمن المولاي والتيبة والكنتيي فيك نتامة هن البوبلو للمولاي و الله تيو والله انت لتات الربحة لسلاتن لتهلس للدافد القديتيك اللي بفمه ييت الجدب وبلمنته يشت القرق
u lidna l-bniet bħal kolonni minn quxa iżejnu l-irkejjen tal-palazzi. L-imrieħel bl-eluf iweldu għaxrit ta' eluf ir-raba tagħna ħajkunu tqal il-bejjem tagħna. Ħin il-poplu li għandu dan kollu, ħin il-poplu li Jahwe u Alla tiegħu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħini il-poplu li l-mulej u għal. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox li jint u li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. U jingħata il-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmlu fihom. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla. Żommu sħaħ fil-fidi, sodi bla ma titħarku mit-tama tal-Evanġelju li jintom smajtu u li tħabbar l-ħlejja kollha taħt ismewiet. Il-mulej u għarrajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollu ħdura jqiegħdni. Glorja lill-Missiedu lill-Liben l-Ispiritu Santu. Il-mulej xabba lil dawk li huma bil-ġoħ tal-ġustizzja u imlijhom kull ġid. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispiritu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu xeret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid minnu bil-ġuħ u l-għon jabat mill-barra b'xejn. Bħalmawijiet il-misterijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej xabba l dawk li huma bil-ġoħ tal-ġustizzja u mlijhom kull ġid. Il-missier daħħal fil-ġemgħa ta' wliet il-kbar li ismu huwa miktub fis-sema. Roddu l-ħajr għal tibitu u nitolbuh.
Roddina dik il-fiduċja ta' tfal biex nidħlu fis-sadna ta' smewiet. Għatina li ma nistmeru lil ħadd minn ħutna. Kun magħna biex bl-istess tieba tiegħek inwistu lil xulxin. Itfi kull tirwim bejnietna waqqadna flimkien fis-sliem. Fakkarna fid-doni blat li tajtna u fid-dejn kbir li ħfirtilna. Intrid li ħadd minn uliedek ma jintilef. Nkomplu t-talbit tagħna bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missirna li inti bismawi jitqaddis ismu. Tiġi saltnati, ikul titint kif is-semwej da fl-ard. Ħobna da kull jum watina l-lum, ftinna b'nibitna, ftinna f'mnuħat. L-daħani f'tiġri dal-isna mid-din. Fit-tieba tiegħek Mulej jagħti biden għal dan it-talb u mlitana ta' filgħaxija biex nagħmlu frott bl-opri tajba tagħna bil-nibqgħu sħaħ sal-aħħar. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Imbirku l-Mulej. U li nirringrazzjawk ta' dal-kelmiet sbieħ li smajna permezz tal-Arċipriet Don Daniel fuq l-imħabba li Dun Mikiel kellu lejk. Aħna dawn in-nies nies kbar qaddisin servitalla iservuna bħala eżempju, bħala stimolu. Ma jistax ikun li nikkupjawhom, imma fl-oriġinalità tagħna naraw kif dawn il-persuni jistgħu jispirawna. Poġġi fil-qalb tagħna Mulej imħabba iktar ferventi lejk fl-Ewkaristija. Dak il-ħinijiet li ngħaddu aħna u nqadsu l-Qudiesa, dak il-ħinijiet li ngħaddu f'kuntatt dirett miegħek fil-kelmiet tal-konsagrazzjoni. Il-ħin kollu fuq l-artal ħajkunu momenti ta' intimità li jresquna iktar lejk. Tħallix Mulej li l-aljenazzjoni, kelma anki li kien juża ħafna Dun Mikiel, tbedna minnek u tbedna minn dan it-teżor kbir, minn dan il-privileġġ kbir li nkunu qrib tiegħek biex hekk il-poplu Talla jista' jitmantna permezz tagħna. Ngħidu t-talba tas-saċerdoti, dik it-talba li ħafna nies qegħdin jitolbu għalina. U aħna nitolbuha għalina nfusna u għal sħabna l-oħrajn. O Ġesu, saċerdot etern, raj tajjeb u għajn tal-ħajja, li bimħabba tassew kbira tal-qalb tiegħek li żjed ħelwa, tajtna s-saċerdoti tagħna biex iwettqu fina dak l-emil ta' qdusija
li bih il-grazzja tiegħek tħeġġeġ il-qlub tagħna. Aħna nitolbuk iqaf magħhom bil-ħnina u bl-għajnuna tiegħek. Ikunu fihom, o Ġesu, il-fidi ħajja fl-emil tagħhom, it-tama sħiħa f'kull tiġrib, il-karità mixowla f'kull ħsieb tagħhom. Il-kelma tiegħek dawl tal-erf etern tiegħek tkun għalihom bħala meditazzjoni dejjema, l-ikel tal-ħajja tal-qdusija, l-eżempju ta' ħajtek u tal-passjoni tiegħek jiġġeddu fl-emil u fid-tbatijiet tagħhom biex ikunu għalina ta' talim u ta' faraġ fid-tbatijiet tagħna. Għamel o Mulej li s-saċerdoti tagħna jiċċaħdu minn kull ġibda tad-dinja u jfittxu biss il-glorja tiegħek biex jagħmlu dmirhom sal-aħħar b'kuxjenza safja. U hekk meta wara mewthom iqegħdu f'idejk il-ħidma tagħhom mitmuma, għatihom, o Ġesu, li kont fuq l-art li mallem tagħhom il-premju għal dejjem tal-kuruna tal-ġustizzja fid-dija tal-qaddisin. Amen. Għal-benefatturi tagħna, saċerdoti, għal dawk li jitolbu għalina, għal dawk li jenuna, għal dawk li qegħdin issa llum fil-ħajja ta' dejjem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kull li trid int kif issemma hekk fl-art. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimlija l-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom o Mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistriħu huma fil-paċi. Il-Misier inroddu liben, qalbna kollha kull tifkir, lejhom għadberik ta' qalbna, imħabbitna l-fuq it-tir, il-Ispirtu li ġej minnhom, ħajru kull xejn għaz kbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Infaħru fl-imkien il-Mulej u ngħidu ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu
imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Kollha sebqu popli kollha, għax kbira jitjubitu mana, kelmet il-mulej jiddu mal-dejjem. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu is-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija, bil-grazza